Olandiż ta' 33 sena nħeles mill-akkużi wara li ġie mixli li kkawża ġrieħi ta' natura gravi lil sewwieq ta' mutur waqt ġlieda fuq il-vapur ta' Għawdex. Il-ġlieda nqalet wara li Moses Briffa intlaqat mill-mera tal-karozza tal-Olandiż li jgħix ħalluqa waqt li kien qed jixtri l-biljett tal-vapur fl-imġar Għawdex. L-akkużat baqa' tiela fuq il-vapur u l-qorti semet kif Briffa mar ifittxu u meta rah ipprova jagħtih daqqa ta' ponn. Bl-imputat jirrispondi b'daqqa oħra kien hawnhekk meta Briffa spiċċa mal-art. L-akkużat spjegat kif bina rid jiddefendi lilha u lin-nepputijiet li kienu magħhom dak il-ħin. Spjegat kif wara l-inċident baqgħu ma' Briffa sakemm wasal tim mediku biex jassistih. Fil-qorti ġie ppreżentat biss il-filmat tal-inċident barra l-kabina tal-biljetti, iżda ġie spjegat kif il-ġlieda fuq il-vapur ma nqabdet mill-ebda kamera tas-sigurtà. Il-qorti rat kif Briffa ma kellux ikun qed jixtri l-biljett minn hemmhekk mingħajr vettura. Dan fil-waqt li l-fatt li Briffa prova jfittex lill-akkużat fuq il-vapur juri li kien qed ifittex li jinqal argument. Il-qorti temmet tgħid li ma setgħetx toqgħod biss fuq il-verżjoni ta' Briffa u għalhekk ma setgħetx issib lill-akkużat ħati. L-imputat inħeles ukoll mill-akkuża li kiser il-paċi pubblika.